Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'attività tal-massa f'Ħal-Qormi qal li r-riżultati li nkisbu sa issa kienu biss il-bidu u jekk fit-8 ta' Ġunju li ġej il-poplu jerġa' jisilfu l-fiduċja se jkompli jaħdem favur tnaqqis fit-taxxi, sptarijiet u skejjel ġodda, żidiet fil-pagi u aktar riformi kbar. Dr. Bela qal li dak kollu li twettaq sa issa kien bis-saħħa ta' dawk li ħadmu favur Malta u favur poplu maqut. Il-Prim Ministru Bela qal li 8 ta' Ġunju hija ġurnata importanti għaliex hemm min qed jipprova li dakinhar jiskatta l-bidu ta' tmiem sabiex igawdi l-establishment. Qal li l-Partit Laburista qed jaħdem kontra l-kurrenti kollha u li ħadd ieħor jemmen li episodju wieħed jista' jtellef dak kollu li nkiseb fl-aħħar snin. Fakkar fil-protesti kollha li saru minn 2013 sal-lum u qal li l-Partit Laburista għandu dejjem iwieġeb bil-kalma għal dawn il-manuvri. Tkellem ukoll dwar manuvri li jsiru minn taħt anke barra mill-pajjiż. Dr. Bela tkellem dwar il-ftehim mal-MUT għall-għalliema u qal li dan huwa l-aqwa ftehim li qatt kellhom. Semma wkoll l-investiment barrani ta' fabbrika ġdida li toħloq settur ekonomiku ġdid bil-produzzjoni ta' turbini tar-riħ. Qal li din se toħloq karrieri ta' kwalità għal ħaddiema Maltin. Qal li l-poplu għandu għażla jew li jażel dan il-pjan ta' ħidma jew li l-pajjiż imur lura għat-triq tal-konfront u l-provokazzjoni. Qal li l-Partit Laburista fejn kellu jieħu talimiet ħadhom u dejjem jirranġa fuq l-iżbalji tiegħu. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista ġib manifest ċar ant il-poplu waqt li l-Partit Nazzjonalista għamel l-inkjesta tal-Vitals bħala l-manifest tiegħu. Imbagħad qal ġib manifest li ħalla barra fost l-aktar temi importanti. Dr. Bela qal li m'hemmx għalfejn tiġi elezzjoni sabiex il-Gvern jagħmel xogħlu għaliex għal dawn l-aħħar snin il-Gvern qatt ma waqaf jaħdem u jikseb riżultati favur Malta. Tkellem dwar bosta sfidi li daħal l-jom fl-aħħar snin, fosthom il-pandemija, il-pis tal-gwerer, il-list tal-griżi tal-FATF u kif il-fiduċja taħ il-poplu sarrafa biex eleb dawn l-sfidi. Qal li fl-elezzjoni li għaddiet wieħed 1000 kisba ġdida li l-koll qed jitwettqu. Appella lil poplu biex mill-ġdid f'8 ta' Ġunju jisilfu l-fiduċja sabiex il-Gvern ikun jista' jibqa' jinvesti fin-nies.